F'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru reġa' tenna li ma hemm xejn illegali f'dak li sar meta Franz Borċ ingħata xarejn lif biex jikkampanja mal-Moviment tal-Le. Fi kliem Gonzi m'hemm xejn ħażin għaliex dan huwa referendum u mhux kampanja elettorali. Saret il-proċedura normali, talab il-lif bħalma jsiru f'sitwazzjoni oħrajn u dal-lif fiċ-ċirkostanzi jista' jingħata u jista' jingħatax tal-każ ingħata. Gonzi wasal ukoll biex attakka lil dawk li fissru d-deċiżjoni li uffiċjal pubbliku jingħata lif għal kampanja referendarja bħala abbuż mis-sistema u ksur tar-regoli. Sa fejn fiena qed naċċettaw li nies biex jipparteċipaw f'referendum ta' jiġifieri nisma' vuċijiet f'pajjiżna li jippruvaw iwaqfu li xi ħadd milli jipparteċipa. Din hija eżerċizzju li jien ma nara assolutament xejn ħażin, nebda ksur ta' regola ma naqbilx miegħek. Il-Prim Ministru qal li ma jħossux skomdu li kwestjoni tad-divorzju ġiet fuq u bla mistenni. Jiena bħalma dejjem għamilt imbaxxi rasi quddiem id-demokrazija ta' pajjiżna. Sa issa l-Prim Ministru għadu ma qalx ser tkun il-pożizzjoni tiegħu dwar id-deputati tal-Gvern li ddikjaraw li fil-Parlament mhux ser jirrispettaw il-vot tal-poplu fir-referendum.